ġie inawgurat proġett ta' tisbieħ fi spazju rikreattiv għat-tfal fix-Xajra. L-Awtorità tal-Ippjanar permezz tad-Development Planning Fund ta' għajnuna finanzjarja tal-fuq minn 150,000 euro biex isiru x-xogħlijiet ta' rinnovar f'dan il-bandli. Is-Sindku tax-Xajra Nil Lattard wera apprezzament tiegħu lejn l-Awtorità tal-Ippjanar għal fondi li ngħataw biex dan il-proġett seta' jkun possibbli. Dan il-bandli ġi kreat minn materjal ħafna minnu riċiklabbli, plus li huwa materjal aktar durabbli mill-li kien hawn qabel. B'dawn il-fondi tfal tax-Xajr issa jistgħu jgawdu dan l-ispazju miftuħ flimkien mal-familji tagħhom. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zinzo Azzopardi sqal kif proġetti bħal dawn huma xhieda ta' kif il-Gvern juża r-riżorsi kollha tiegħu b'mod għaqli biex ikun ta' spalla għall kunsilli lokali. Fondi li jinġabru minn proċessi ta' żvilupp. Dawn huma fondi importanti biex nagħmlu faċilitajiet bħal dawn li jistgħu jġibu aktar il-komunitajiet flimkien. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Ellison Zerafa Ċivelli qalet li l-Gvern jemmel fil-potenzjal tal-Kunsilli Lokali u se jibqa' jagħti l-għodot neċessarji biex jaqdi l-bżonnijiet tal-lokalitajiet u r-residenti rispettivi tagħhom bl-aqwa u bl-aħjar mod. Permezz ta' dan il-proġett rikreattiv spazju miftuħ għar-residenti żgħar tiegħu qiegħed jindirizza l-bżonnijiet tal-lokalitajiet imma fuq kollox qiegħed jindirizza l-bżonnijiet tar-residenti.